L-età medja li raġel u mara jibdew jikkonsmaw id-droga hija ta' 16-il sena u 18-il sena rispettivament. Dan ħareġ minn rapport nazzjonali dwar is-sitwazzjoni ta' droga f'Malta matul l-2021 fejn ġie spjegat li l-konsum ta' droga huwa aktar komuni fost l-irġiel bżieda partikolari fil-konsum ta' droga kannabis kif ukoll kokaina. Ta' minkejja li l-ogħla persentaġġ ta' droga fost in-nisa f'pajjiżna hija l-eroina bi 53%. Dan ir-rapport wera li l-età medjana tal-użu għall-ewwel darba ta' kannabis huwa ta' 16-il sena fil-waqt li l-età medja għall-użu tal-ewwel darba tal-konsum ta' kokaina u eroina huwa ta' 20 u 18-il sena rispettivament. 56% ta' dawk li jagħmlu użu mill-kokaina għandhom impjieg regolari fl-istess ilma dawk li jikkonsmaw il-kannabis hekk kif 55% minnhom għandhom impjieg regolari. Ta' fil-waqt li 41% ta' dawk li jagħmlu użu mill-eroina għandhom impjieg regolari. L-aktar droga prelevanti fiż-żona fin-nofsinhar tal-port hija l-eroina fil-waqt li l-kokaina u l-kannabis huma komuni l-aktar fir-reġjun tal-Port tat-Tramuntana. Intant, 87% tan-nisa li fittxew trattament tal-kontra droga irrapportaw li jgħixu mat-tfal tagħhom.